Makkinarju li kien qed jintuża ħdejn ir-residenza ta' Mirjam Paċ tneħħa x'ħin ġat traċedja f'sit ta' kostruzzjoni fil-Ħamrun. Xed dan l-Ispettur Matthew Gallia hekk kif quddiem il-Maġistrat Joseph Mifsud kompla l-każ ta' Mirjam Paċ, om ta' 54 sena li spiċċat mirduma taħt it-tifrik u tilfet ħajjitha. 4 persuni, il-Perit Anthony Manġon ta' 72 sena, il-Perit Rodrik Camilleri ta' 36 sena, il-Kuntrattur Ludwig Dimek ta' 36 sena u Nikola Spiteri ta' 42 sena ħaddiem li jaħdem mal-Kuntrattur qed jiġu mixlija li b'nuqqas ta' ħsieb u traskuraġni ikkaġunaw il-mewt ta' Mirjam Paċ u kkaġunaw ħsara fuq proprjetà privata fost akkużi oħra. L-Ispettur Gallia qal li żewġ ħaddiema Nikola Spiteri u ħaddiema Albanis ċaħdu li xi makkinarju beda jintuża ħdejn ir-residenza tal-familja Paċ, iżda minn ritratti li wara l-Perit Camilleri lill-Pulizija kien juri mod ieħor. Wara il-ħaddiem Albanis qal lill-Pulizija li l-makkinarju kien iċċaqlaq. L-Albanis qal lill-Pulizija li Spiteri kien qallu biex ma jgħid xejn dwar dan għax problemi kbar ikollu. Joe Mikkallejja ta' 34 sena nata l-ħelsin mill-arrest wara li kien ilu jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin minn Marzu li għadda. Huwa qed jiġi akkużat li allagatament xtara u prova jdaħħal splussi f'Malta falsifikar ta' firem. Fil-qorti l-prosekuzzjoni qalet li allagatament Joe Mikkallejja prova jixtri l-velenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv tat-tip C4. U wara ssaq talba l-ħelsin mill-arrest bil-Maġistrat Donatella Frendo Dimek laqgħet din it-talba. Gallia nata l-ħelsin mill-arrest fuq depositu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 45,000 euro. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Raġel ta' 32 sena residenti San Pawl il-Baħar inżamm arrestat wara li allagatament seraq fanal minn mutur. Il-każ ġara fi triq Ġilor Mukassar il-Belt Valletta. Min filmati elevati minn kamras ta' sigurtà li nġabru ġi stabiliti li min wettaq ir-rejat għamel dan billi kien qed jagħmel użu minn mutur misruq. Fronda mill-Pulizija tad-Distrett nhar it-tnejn intlemaħ dan il-mutur misruq fejn sussegwament ġie arrestat ir-raġel. Wara tfittxija ġewwa residenza tiegħu instab il-fanal misruq u diversi oġġetti relatati mal-mutur misruq. Huwa wieġeb mhux ħati. Il-Ministru Evarist Bartolo xed fl-inkjesta pubblika brabta mal-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Għalli Defni Karwana Galizja kienet waħda mill-studenti tiegħu fil-ġurnaliżmu. Il-Ministru Bartolo qal li hija kienet tikteb ħafna fuq il-ħajja personali ta' dak li jkun u kienet tagħmel ukoll xogħol ta' ġurnaliżmu investigattiv. Meta mistoqsi dwar Keith Kembri qal li dan kellu s-saħħa. Mistoqsi wkoll mill-bord tal-inkjesta dwar Neville Gafa, il-Ministru Evarist Bartolo qal li dan m'għandu l-ebda kariga fil-Ministeru tiegħu.